Għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Bdew l-ewwel net billi nħarsu lejn l-istrateġija tat-tilqim li għaddejja bħalissa. Bħalma kontu qegħdin issegwu l-ewwel grupp li aħna tajna priorità issa qiegħed jingħalaq fejn aħna laqqamna maġġor parti ta' dawk in-nies li jaħdmu f'setturi kliniċi li inkludu kemm dawk li huma tal-gvern kif ukoll dawk li huma tal-privat, għatem xi ftit li għadhom qegħdin jitlaqmu u issa qegħdin ukoll għaddejjin bit-tieni doża. Priorità li tajna fid-djar tal-anzjani fejn hemmhekk laqqamna
ħafna mill-anzjani residenti kif ukoll l-istaff li jaħdmu fid-djar tal-anzjani kemm bl-ewwel doża u anke għaddejjin bit-tieni doża. U anka dak il-grupp ta' anzjani fuq minn 85 sena li ntbattilhom litra u tlaqmu fiċ-ċentri tas-saħħa li għandna. U għaddejna sew ukoll fil-tieni grupp fejn qegħdin jitlaqmu bħalissa dawk l-anzjani ta' età bejn 80 u 84 sena li dawn ntbattilhom litra u bħalissa għaddejn bit-tilqim tagħhom fiċ-ċentri tas-saħħa u fil-Bereċ madwar Malta u Għawdex. U nappella jekk hemm xi ħadd li għadu ma rċivix litra minn dan il-grupp nitlobkom biex iċċemplu fuq il-145 u nkun nistgħu nagħtukom ukoll appuntament. U bħalma rajtu wkoll mill-ġimgħa l-oħra dejna nlaqmu wkoll dawk il-frontliners mhux kliniċi, ġifieri jinkludu dawk in-nies li ħadmu fil-COVID, Pulizija, Civil Protection, Armata fejn bil-motomot qegħdin nibatu għalihom għaddej sew it-tilqim u propju qegħdin nlaqmu il-dawn in-nies l-AstraZeneca issa wkoll il-dawk li għandhom inqas minn 55 sena u koll nużaw il-Moderna għal dawk li għandhom il-fuq minn 55 sena. Allura, bħalma qegħdin taraw il-proċess mhix isew infatti minn dak li konna pjanajna li ħajkun il-proċess ta' tilqim anke minħabba li rajna kif niftħu iktar minn ċentri, ġifieri aħna qed nużaw mhux biss ċentri tas-saħħa u l-Bereċ imma wkoll qed nużaw postijiet oħra bl-għajnuna wkoll tal-Armata u entitajiet oħra. U issa wkoll minn din il-ġimgħa bdejna dak il-grupp li ieħor li huwa l-grupp tal-nies li huma vulnerabbli li dawn qegħdin jitlaqmu Mater Day u dawn kollha qegħdin nibatu għalikom. Fakkarkom li dan huwa grupp pjuttost li huwa kbir u allura qegħdin nibatu gruppi minn dan u nappella l dawk in-nies li sa issa li huma vulnerabbli u għadhom ma rċivux litra m'hemmx għalfejn iċċemplu għalissa għalx aħna ħnibatu għalikom ħalli bekk nkunu qegħdin nagħmlu gruppi. U biex nispjega sew dawk min huma dawn il-gruppi li huma vulnerabbli, forsi tiftakru fil-bidu tal-pandemija kienu dawn in-nies li aħna għamilna shielding tagħhom. Għaliex dawn ikunu nies li huma iktar suscettibbli li jekk jaqbadhom il-COVID ikollhom komplikazzjonijiet, ikollhom bżonn jidħlu l-isptar u anke bħalma rajna l-maġġor parti tal-imwiet kienu iktar f'dawn il-gruppi ta' nies. U dawn huma l-kondizzjonijiet mediċi li ġew elenkati anke mix-xjenza u milli tallimna li jistgħu jkunu iktar friskju li huma dawk in-nies li huma diabete li huma dipendenti fuq l-insulina, jiġifieri li jieħdu l-insulina. Dawk in-nies li għandhom l-immunità tagħhom li hija baxxa. Hemm nies li qegħdin jieħdu trattament li jgħidulhom biological agents u immunodilators, dawn immunomodulators li dawn huma minnu li mediċini li poġġu l-persuna iktar friskju. Anka dawk il-persuni li huma għandhom il-kanser u għaddejn fuq il-chemotherapy, dawk bdejnihom il-bidunet qabel ma huma jibdew il-chemotherapy biex aħna nkunu l-ħaqna tajnihom it-tilqim. Anka dawk il-persuni li kellhom chemotherapy f'dan l-aħħar 6 xhur dawn ukoll qegħdin jitqisu f'dan il-grupp li għandhom jingħataw priorità. Għandna wkoll pazjenti li għaddejn fuq id-dialysis, pazjenti wkoll li huma jidħlu l-isptar minħabba li għandhom problemi respiratorji li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar minħabba kundizzjonijiet akuti wkoll huma f'dawn il-grupp, jew inkella li f'dan l-aħħar sena huma kellhom xi exacerbation tal-kundizzjoni respiratorja tagħhom. Anka dawk in-nies li batu b'mart tal-qalb li ħajsirilhom xi intervent mediku jew inkella li ħajkollhom bżonn xi kirurġija relatata mal-mart tal-qalb. Għandna wkoll dawk li diġà kellhom kirurġija jew inkella kellhom intervent li huma relatat mal-mart tal-qalb f'dan l-aħħar 6 xhur, dawk it-nies kollha li batu heart failure li jattendu l-klinik tal-heart failure u anka dawk in-nies li huma regolari fuq oral steroids bħal pereżempju nies li batu bl-asma. Dawn u barra minn dawn imbagħad hemm kundizzjonijiet oħra li jkunu ċertifikati wkoll minn speċjalisti li wkoll jaqgħu f'dawn il-gruppi. Ġifdawn nies kollha li ħafna minnkom tafu li tbagħtu b'dawn il-kundizzjonijiet aħna ħankunu qegħdin nagħtukom priorità u matul dan ġimgħat nkunu qegħdin nibagħtu għalikom. Diġà għandna grupp li bagħtna għalih u bdejna nlaqmu lil dan il-grupp minn din il-ġimgħa fl-isptar tagħna Mater Day.
Allora bħalma rajtu aħna dejjem bażajna din l-istrateġija ta' tilqim li bbażata fuq ix-xjenzja ta' min u l-iktar li ħajkun qed jibbenefika minn dan it-tilqim u iżjed ma jkunu qegħdin jiġu iktar tilqim aħna nkun nistgħu iżjed inħaffu il-proċess tat-tilqim ukoll. Jekk tħarsu naqra id-dożi ta' tilqim li diġà tajna dan huwa numru li dejjem jiżdied, infatti sa issa tajna 46,344 doses ta' tilqim u minn dawn kellna 13,820 li diġà tajnihom bħala second doses ukoll. Fakkarkom li dawn huma doses tal-Pfizer li dan tingħata wkoll żewġ dożi kif ukoll tal-Moderna u kif ukoll tal-AstraZeneca wkoll tingħata f'żewġ dożi. Is-sitwazzjoni tal-każijiet. Mill-aħħar 24 siegħa kellna 164 każijiet li ġew pożittivi, allura t-total ta' każijiet huwa ta' 19,497, kellna 165 recoveries u allura t-total ta' recoveries kien ta' 16,811 u kellna 288 deaths mill-bidu tal-pandemija u allura l-total ta' każijiet attivi bħalissa huwa ta' 2,398. Situazzjoni fl-isptarijiet. Situazzjoni fl-isptarijiet hija qed jonqos in-numru fatti għandna 157, fl-ITU hemm 17 persuna, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 10 persuni, Mater Dei swali oħrajn għandna 48, Boffa għandna 8, St. Thomas għandna 11, ir-rehab ta' Caring Grek għandna 7 persuni, Good Samaritan għandna 39 ukoll bħalma qegħdin taraw qed jonqos in-numru fil-Good Samaritan, Mount Carmel għandna 13 persuna u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għandna 4 persuni. Il-total tal-każijiet kumulattiv minn mindu bdejna qed jiżdied bħalma rajna għaliex inti għandek it-total li jkun dejjem jiżdied bħala kumulattiv. Jekk inħarsu naqra lejn x'qed jiġri f'din il-wave bħalma rajtu għandna wave bħalissa fejn qed ikollna varjazzjonijiet minn ġurnata għall-oħra fejn in-numru ta' każijiet li kellna tela ftit wara l-miliet u sa issa qiegħed jibqa' għoli u jvara minn ġurnata għall-oħra. Infatti jekk taraw naqra bħalissa 7-day moving average huwa ta' 151. Però nfakkarkom li kellna dak il-peak ta' 200 li konna l-ħaqnieh fl-ewwel ġimgħa tas-sena. Sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani hija sitwazzjoni li qed naraw improvement kbir hemmhekk fejn qegħdin naraw li jekk inħarsu lejn din l-aħħar ġimgħa kellna biss 3 djar tal-anzjani li kellhom xi każijiet u l-massimu ta' każijiet f'dar minnhom kien ta' 3 każijiet ġodda u anka għandna każijiet għaddejjin fl-SVPR, però n-numri dejjem naqsu u dan huwa sforz ta' l-impatt kollu li kien hemm kemm minħabba infection control measures u anka l-fatt li hemmhekk laqamna l-maġġor parti tal-anzjani allura eżempju ma jgħaddi żmien iżjed tistenna li tara impatt hemmhekk ukoll. Kien ħarsu fil-komunità unħarsu lejn clusters, fakarkom li aħna jkollna clusters kemm li jkunu clusters żgħar manka ġieli jkollok clusters li jkunu pjuttost ikbar minħabba jkun hemm iktar nies ma' xulxin, il-maġġor parti tal-clusters għadhom għaddejjin fin households fejn kellna 358 persons li kienu involuti fi clusters. Social gatherings ukoll qed ikollna każijiet fejn ikollok persuni li taqgħu ma' xulxin u allura hemmhekk ikollok persuna li huwa infettiv u jgħaddiha lil ħaddieħor. Workplaces ukoll qed ikollna każijiet, institutions dawn jinkludu l-old people's homes fejn inti jkollok il-każijiet u anka institutions oħrajn u anka qegħdin naraw li wkoll kellna xi każijiet bħalma kellna fil-bidu wkoll ta' clusters żgħar f'istituzzjonijiet edukazzjonali, ġifieri hemmhekk jinkludu kemm child care kif ukoll skejjel, però jekk tħares lejn l-analiżi ta' x'qed jiġri hawnhekk kien ħarsu l-maġġor parti tal-każijiet fejn qegħdin ikunu ikollna ftit każijiet fl-iskejjel li clusters ma jilħqux ammonti kbar. Imma anke qed ikollna numru ta' persuni tfal speċjalment li jkunu affettwati meta huma jkunu qegħdin morru extracurricular activities, speċjalment f'nurseries tal-futbol, u allura huma jkun hemm kuntatt ma' xulxin, ħajkun hemm iktar persuni li ħajkun hemm kuntatt u b'konsegwenzi li qed ikollna numri ta' tfal u anke l-familji tagħhom li peress li jkollhom kuntatt ikunu qegħdin jitpoġġew f'kwarantina. Allura l-impatt hemmhekk qiegħed ikun hemmhekk. U għalhekk aħna inkomplu dejjem naġġornaw anka mezzi ta' mitigazzjoni anka kemm fl-iskejjel li għadhom qegħdin jiġu nforzati, imma anka
dak il-mezzi ta' mitigazzjoni li għandhom jittieħdu meta ikun hemm għaddej sports activities. Total tal-active cases palma qegħdin naraw bħalissa reġa' niżel għaliex propju aħna qed ikollna il-pożittivi manka jkollna ir-recoveries u jekk inħarsu lejn għawdex mill-total ta' każi attivi, in-numru ta' każi attivi f'għawdex huwa 71. Kien ħarsu lejn il-maġġor parti tal-każijiet li kellna din il-ġimgħa għadna l-maġġor parti bejn 25 to 34 years. Infatti l-average age tal-persuni attivi li għandna bħalissa huwa ta' 40 sena. U jekk inqablu ma' dawk il-gruppi li kellna din il-ġimgħa meta tħares mal-gruppi li kellna il-ġimgħa ta' qabel bħala etajiet qegħdin naraw li xorta hemm il-maġġor parti li huma bejn 25 to 34 u żdied ftit bejn l-età bejn 25 to 24 ukoll meta tqabbel mal-ġimgħa ta' qabel. U qegħdin naraw ukoll jekk tħares lejn l-etajiet ta' iktar avvanzati meta tqabbel dil-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel kellna noqqas ta' każijiet f'din il-ġimgħa meta tqabbel mal-ġimgħa ta' qabel f'dawk l-etajiet ta' il fuq minn 75 sena. U kifet l-average age tal-active cases huwa ta' 40 sena. Jekk inħarsu lejn l-average age ta' dawk il-każijiet li ġew irrappurtati f'din il-ġimgħa kien ta' 39. Ukoll il-numru ta' każijiet li kellna l-mortalità tagħhom issa bil-mod qegħdin naraw li dawn bil-mod qegħdin jonqsu qed ikollna xorta xi ftit ta' kuljum, però l-importanti li inti dejjem taqbad l-iktar target groups li jista' jkollok komplikazzjonijiet jew inkella mwiet fihom. U jekk tara on average il-maġġor parti tal-imwiet li kellna kien fl-etajiet speċjalment fl-irġiel ta' bejn 75 to 84 years. Il-testjar tagħna baqa' għaddej fil-ħabs kollha li għandna fejn għandna kemm il-PCR testing kif ukoll ir-rapid testing kemm f'Malta u kif ukoll għawdex. U importanti ħafna li dan it-testjar jibqa' għaddej anka għal dawk in-nies li anka jkunu tlaqmu diġà. Huwa importanti li kull min ikollu xi sintomi jiġi jagħmel it-test ħalli aħna nkun nistgħu naraw x'inhu r-raġuni ta' dawk is-sintomi li jkollu dik il-persuna. U l-mezzi ta' prevenzjoni bħal medna anka waqt li għandna rollout kemm għal min tlaqam u kif ukoll ma tlaqamx iridu jibqgħu hemmhekk. Huwa importanti ħafna li anka WHO u anka ECDC baqgħu jagħmlu enfasi fuq din li nevitaw il-gatherings, physical distancing hija importanti ħafna, l-użu tal-maskri ukoll rajna kemm ikun effettiv u anka l-iġene tal-idejn kemm huwa importanti. Mill-testijiet li qegħdin nagħmlu wkoll fil-ajruport tagħna u anke l-leġiżlazzjoni li għandna fil-post aħna nkunu qegħdin nagħmlu evalwazzjoni tas-sitwazzjoni ta' barra minn Malta u propju din il-ġimgħa aħna għamilna amenda l-bieraħ li tiġi applikata l-lejla f'nofs il-lejl fejn aħna rajna li jekk inħarsu lejn Franza kellna lil de France li kellha l-ajruport għadu miftuħ u issa hemmhekk dak rajna li diklerja wkoll telet bħala positivity rate u allura issa Franza kollha hija amber ukoll. Ukoll il-Ġermanja u l-Greċja li kellhom ajruporti li kien għadhom mhumiex amber però issa aħna dawn li bnihom kollha amber. Allura issa għandna dawn il-pajjiżi kollha li huma l-ajruporti kollha tagħhom li huma qegħdin fl-amber zone u l-persuni jridu jġibu negative PCR qabel ikun jistgħu jiġu għaw Malta u dawk li ma jġibux PCR test magħhom aħna nkunu qegħdin nagħmluhom it-test fl-ajruport tagħna. Infatti għamilna rapid tests mill-4 sal-10 ta' frar 832 u minn dawn ħarġu 5 li kienu regattivi u fatt kellna wieħed mill-Ġermanja fil-5 ta' frar, wieħed minn Poland, wieħed mill-Belġium, f'6 ta' frar kellna persuna mill-Bulgarija, fit-8 ta' frar kellna persuna mill-Italja. Fakarkom li dawn nies kollha li jinqabdu li jkunu pożittivi għal rapid testing fl-aeroport u mbagħad nerġgħu nirrepetulhom PCR u dawk li jkunu pożittivi għal PCR jkunu jridu joqogħdu kwarantina għal 14 il-ġurnata u aħna nagħmluhom it-testing ukoll. Importanti nibqgħu nfakru li min jiżviluppa sintomi, importanti li toqgħodu d-dar ma toħorġux, tibbukkjaw it-test is-swab ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom is-swab u ntukom ir-riżultat jew iċċemplu fuq il-111 jew inkella tibbukkjaw it-test tagħkom fuq covidtest.gov.mt u infatti minn mindu bdejna b'din il-faċilità biex tibbukkjaw it-test
mill-14 ta' Novembru kien hemm 14,000 persuna u ta' 153 li dawn ibbukjaw it-test b'dan il-mod, li huwa mod li huwa komdu ħafna u anka huwa accurate ukoll. Il-COVID Alert Malta contact tracing app għada importanti u minn ma download jaħiex nappellaw biex tiddownloadja fuq il-mobile tagħkom u anka jekk intukom il-code jekk intom pożittiv, importanti ddaħlu l-code ħalli tgħinu lil min dawk li kienu magħkom li setgħu ġew esposti biex huma wkoll kienu jistgħu jagħmlu t-test ħajjaraw jekk huma x'kienu infettati wkoll. Infatti sa issa kellna 93,711 persuni li downloadjaw l-app li hija 19.4% tal-population. Aħna tajna 573 codes lil persuni pożittivi u minn dawn 340 infatti daħlu l-app. U kellna wkoll 1,583 persuni li dawn għalulna meta ċemplu l-111 biex jagħmlu t-test li huma kienu rċivew l-alert fuq il-mobile tagħhom. Allura bħalma qegħdin taraw ukoll aħna bħalissa għaddejjem l-istrateġija tat-tilqim in parallel ukoll mal-miżuri kollha li għandna ta' mitigazzjoni u wkoll il-kampanji għaddejjin fuq prevenzjoni u anka għaddejjin nibqgħu bl-investigazzjoni tal-każijiet li għandna l-izolazzjoni tal-persuni u contact tracing li dawn jibqgħu miżuri importanti ħafna f'din il-fażi tal-pandemija sakemm inti tkun qed tibqa' tifrex it-tilqim mal-popolazzjoni tagħna. Grazzi. Welcome everyone to this medical bulletin on COVID. We are currently ongoing with our vaccination program whereby we have covered the first cohort of vaccinations including people who work in clinical settings, elderly homes, both the people who work in elderly homes and also the residents and also the people aged over 85 years. We have also moved on to the second group whereby we are currently vaccinating people who are aged between 80 to 85 years in health centers and community clinics, and I appeal to anyone who hasn't received the invitation who is within this age group to kindly call us on 145 to help you and give you an appointment. We are also ongoing with vaccination of non-clinical frontliners including civil protection, police, army, and all these are being vaccinated at present time so that they will be also covered. We have also moved on to the group which is in the third group, which is the vulnerable group of people for vaccination, and currently we have started sending for people who suffer from these conditions. For those people who haven't received the invitation as yet, kindly, there's no need to call, but kindly wait until we send you the invitation so that you will be given an appointment to become vaccinated. Because this is a large group, so we'll be sending for you in the coming weeks. The groups which are eligible for this vaccination within this group, so those people who have been identified as being at risk of complications and admissions to hospital and other complications, include people, the insulin-dependent diabetics, patients who are immunocompromised, patients undergoing any immunosuppressive treatment, including but not limited to the use of biological agents and immunomodulators, patients suffering from cancer who are undergoing chemotherapy, those who have suffered from cancer and have undergone chemotherapy anytime within the last 6 months, patients on dialysis, patients who are to be admitted to hospital with respiratory problem exacerbations, patients who at any time within the last year have been admitted to hospital with respiratory problem exacerbations, those people who suffer from cardiac disease and are to undergo cardiac intervention or any cardiac surgical operations, patients suffering or have suffered from cardiac disease having undergone a cardiac intervention or cardiac surgical procedure in the last 6 months, those patients who attend the heart failure clinic, and those people who are regular oral steroids, for example, people who are asthmatics and or on steroids. The vaccination campaign is ongoing, whereby we have increased the number of doses that we are giving as we get more vaccine supplies, and up to today we have given for 46,344 doses, and of these we have 13,820 which are the second dose.
With respect to the situation, we have 164 cases notified over the last 24 hours, so the total number of cases is 19,497. We also had 165 recoveries, so the total number of recovered persons is 16,811. Unfortunately, we had a total of 288 deaths. Condolences to all the relatives of these patients who passed away from COVID. And the current situation with active cases is 2,398. The current moving average is 151. And as we go along with the vaccination program and investigation of the cases with our public health works in terms of isolation of cases and contact tracing are ongoing, we will continue to measure this situation, continue to monitor the situation, and also throughout the vaccination program inform all those people who are eligible to come for vaccination. And I appeal to everyone who is invited to come for the vaccination to accept this invitation so we can provide you with the vaccination. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Il-wara nofsinhar it-tajjeb, il-laqda dinja tas-saħħa din il-ġimgħa qalet li tilqima tal-AstraZeneca tista' tingħata lil persuni li għandhom aktar minn 65 sena. Madankollu Malta qegħdin natwa u jidher li ħanibqgħu natwa lil dawk li għandhom inqas minn 55. Għaliex din deċiżjoni min naħa ta' Malta li isa bħal don tmur kontra rakkomandazzjoni tal-Laqda Dinja tas-Saħħa. U mistoqsija oħra sa li qbiżna sew 19,000 każ. L-awtoritajiet tas-saħħa qegħdin isegwu lill-pazjenti, speċjalment dawk li qed ikun rappurtat li jkollhom effetti fit-tul tal-COVID. Grazzi. Meta inti kollok vaccine li tiġi autorizzata biex tkun tismur fuq is-suq, l-European Medicines Agency tkun qed toħroġ ukoll l-indikazzjonijiet il-min għandek tagħtihom. Infatti, meta ħarġet l-awtorizzazzjoni l-EMA ħarġet li din il-vaccine tista' tintuża fuq persuni ta' etajiet ukoll sa 65 years. Aħna bħala Malta u koll hemm pajjiżi oħrajn rajna wkoll l-istudji li hemm fuq din it-tilqima u rajna li l-maġġor parti tal-istudji li hemm fuqha fuq dak li tħares lejn efficacy, ġifieri kemm hija efficacy, hemmhekk rajna li din it-tilqima il-maġġor parti tal-istudji saru fuq nies li għandhom bejn età bejn 18 u 55 sena. Allura bħala Malta aħna qedna u bħalma dejjem għadna fuq l-istudji u allura l-istudji qegħdin iktar f'dawk il-gruppi aħna qedna mela issa nużawha fuq dan il-gruppi u għalhekk bħalissa qegħdin nillimitawha għal dawk in-nies li għandhom sa 55 sena. Il-nies l-oħrajn li għandhom il-fuq minn 55 sena qegħdin intuhom bħalissa il-Pfizer jew inkella l-Moderna. Però ma teskludi xejn għaliex jekk aħna joħorġu iktar studji fejn juri li inti anka f'gruppi ta' etajiet ikbar ikun hemm ukoll l-istudji li juru li din għandha efficacy għolja wkoll f'dawk il-gruppi aħna mbagħad inkun nistgħu nadattaw. Fuq rigward il-pazjenti li jkunu COVID, mbagħad jgħaddi żmien iva naraw li jkun hemm pazjenti li jkollhom dak li jgħidulhom il-long haul symptoms. U aħna nappellaw ukoll meta nkellmu lill-pazjenti li jkollhom il-COVID, nappellawlhom li jekk huma jkollhom komplikazzjonijiet jew inkella jkollhom dawn it-tip ta' sintomi jekk jaraw li huma qegħdin jaggravaw, dejjem importanti ħafna li huma jkellmu lit-tabib tagħhom jew inkella l-ispeċjalista. Il-War nofsinhar it-tajjeb ma jafna nkalanza minn net-television. Bħalissa fl-ITU 17 persuna, tgħidilna forsi ftit l-etajiet tagħhom. Kien hemm differenza fl-etajiet forsi qed jitlu aktar nies li huma żgħar fl-età u l-etajiet tagħhom. Forsi tgħidilna ftit kemm bħalissa hemm persuni fi kwarantina, qegħdin taħt kwarantina. U x'qed ninsaqsi wkoll dwar l-iskejjel, illum semmejthom bħala parti mill-clusters iskejjel u childcare, minn mintu fetħu f'Ottubru li għadda. Rajtu li kien hemm żieda ta' każi pożittivi f'daw l-aħħar ġimgħat fl-iskejjel kif eżatt is-sitwazzjoni. Thank you. Fuq l-etajiet tal-persuni li hemm fl-ITU nkun nistgħu ngħaddulkom dik l-informazzjoni għaliex m'għandix id-dettall kollu hawnhekk fuq bħalissa. Meta nħarsu naqra lejn in-nies li għandna f'kwarantina, jekk inħarsu lejn it-total ta' każijiet li hemm f'kwarantina bħalissa huwa ta' 6,238 persons li huma qegħdin f'kwarantina. Ġifieri dawn ħajinkludu kemm dawk il-persuni li huma pożittivi huma
tajjeb ikunu qegħdin f'iżolazzjoni. Għandek dok il-persuni li qegħdin f'kuntatt ma' dak il-persuni ġifieri il-contacts, allura jkunu qegħdin ukoll quarantine ħabba fek, u anka xi nies li pereżempju jkunu Maltin li jkunu ġew minn red zones u allura jkollhom bżonn joqogħdu f'kwarantina. Dan in-numru jinkludi dawn kollha. U dawn bħalma dejjem edna jkunu qegħdin iduruhom ukoll l-ispetturi sanitarji, l-environmental health officers biex jaraw li dawn qegħdin ukoll hemmhekk. Jekk inħarsu naqra lejn l-iskejjel, sa mill-bidu anka kemm fl-ewwel term kif ukoll fit-tieni term, aħna rajna li kien hemm clusters li huma vera clusters li huma żgħar, qatt ma qabżu iktar minn clusters ta' 10 persuni fejn inti tara l-maġġor parti ta' clusters u aħna ma kienx hemm sitwazzjonijiet fl-iskejjel fejn inti kellek propju tagħlaq skola li x'inti tara l-infirxet iktar il-barra mill-gruppi tal fejn ikunu affettwati. Però l-ikbar problema li qegħdin naraw bħalissa hija li qed ikollna numru ta' tfal li qegħdin imorru extracurricular activities li dawn ikun l-hom espożizzjoni hemmhekk f'dawn l-extracurricular activities. Allura mbagħad huma ikunu qegħdin ukoll ikollhom tfal oħra li jkunu qegħdin magħhom u allura meta inti tagħmel contact tracing u tpoġġi tfal oħrajn li jkunu f'kwarantina minħabba li kienu esposti għal persuna, meta tpoġġi l-tfal qed tpoġġi wkoll lill-raba tagħhom, jiġifieri l-ġenituri tagħhom. U għalhekk meta qegħdin naraw dawn in-numri tal-kwarantina jkunu qegħdin jiżdiedu. U l-maġġor parti ta' fejn kien hemm probabbli l-exposure ma kienx fl-iskejjel imma l-maġġor parti tal-każijiet kienu meta tara dawn l-extracurricular activities. Tiftakkarkom li fl-iskejjel aħna bqajna dejjem bl-istess miżuri li kellna fl-ewwel term ukoll fejn inti għandek id-distanza li tinżamm li fit-tfal li huma ikbar jridu jilbsu il-maskli għaliex din nafu li hemmhekk ħatevita. Rajna wkoll li tfal ukoll jismaw ħafna bil-mezzi ta' prevenzjoni anke fil-ħasil tal-idejn u anka dejjem jibqa' l-appell li jekk tara li t-tfal tiegħek ma jifilħux, il-ġenituri ħajindunaw jekk it-tfal mhumiex jifilħu bħas-soltu, importanti li ma nibatuhomx għaliex it-tfal ħajkunu mbagħad qegħdin jesponi lil tfal oħrajn u allura hemmhekk tkun qed kompli tiżjed is-sitwazzjoni fejn ikollna jpoġġu iktar nies li qegħdin f'kwarantina. Fakkarkom ukoll li aħna ukoll bħala skejjel aħna tajnihom ukoll priorità anke fit-tilqim. U l-iskop li tajna l-priorità fl-iskejjel għat-tilqim huwa għaliex aħna nħossu li rridu nagħmlu ħila tagħna kollha nipproteġuhom dak kollu li għandna biex kemm jista' jkun l-iskejjel u t-tagħlim tat-tfal tagħna jibqa' għaddej. Il-Warren Officer tajjeb, Professor Gawċi, kollha soppardi minn Malta Today. Se jibdew jitlaqmu kif semmejt tajjeb inti n-nies vulnerabbli. F'dan il-każ se jimxu skont l-urġenza medika jew skont l-età u jekk skont l-urġenza medika min ħajna ta' priorità. Id-Deputat Prim Ministru kien qal li żieda fil-każijiet kienet il-maġġoranza tagħha riżultat tal-festi. L-spillover jekk tista' sejħilek għadna nesperjenzaw llum b'164 każ ġdid. X'hemm pjanat min naħa tal-awtoritajiet jekk minkejja l-miżuri ġodda li daħlu wara l-karnival nesperjenzaw spike oħra fil-każijiet u n-numru ta' każijiet tal-varjant li reġistrajtu. Grazzi. Jekk inħarsu lejn il-vulnerabbli bħalma rajtu dik il-lista li tajna huma nies li jkunu kategorizzati anke mill-evidenza li tkun qed tinġabar matul din il-pandemija li jkunu iktar friskju. U aħna għandna dawn il-ġimgħat li ġejjin fejn aħna qegħdin nibatu għal dawk il-persuni li huma jkunu qegħdin f'din il-lista ġvidaħ jkunu qegħdin jintbatu għalihom dawk in-nies li huma jkunu vulnerabbli u f'dawn il-ġimgħat nkunu qegħdin ikkaverjaw dawn in-nies kollha. Jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni bħalissa, rajna li wara il-festi tal-miliet u anka fil-żmien il-festi tal-miliet u fl-ewwel tas-sena mill-ewwel rajna dak l-spike. Ġifieri jekk inħarsu lejn l-spike li anka kien hemm żmien fejn tela 200 u over 200, f'dan l-aħħar ġranet ma reġax kellna dak iż-żieda li kien hemm, però ovvja li hemm numru li huwa sostanzjali u ovvja li hemm ongoing transmission fil-komunità. U anka propju għal din il-ġimgħa u dan il-weekend li ġej tal-karnival fejn aħna pjanajna minn quddiem biex naraw u naqsu kemm nistgħu iċ-ċans li jista' jerġa' jiġri l-istess bħalma ġara fil-miliet. Infatti għalhekk tħabbru diversi miżuri diġà fosthom li inti għandek il-farmhouses li ħajġu regolati wkoll u anke l-postijiet fejn jiġu leased
mill-Awtorità tat-Turiżmu fejn hemm ħarġet il-leġiżlazzjoni dil-ġimgħa wkoll fuq il-kontrolli ta' dawn il-postijiet fejn jinkrew. Għaliex aħna meta konna qed investigaw il-clusters tagħna rajna li kien hemm gruppi ta' nies li kienu qegħdin jiltaqgħu f'postijiet li huma jikru. U allura ħassejna l-bżonn li ikun hemm iktar kontroll fuq dawk il-postijiet. Kien hemm ukoll postijiet fejn in-nies kellhom laqat fid-djar tagħhom stess li hemmhekk m'hemmx leġiżlazzjoni għalija allura hemmhekk l-appell tagħna importanti ħafna nappellaw fuq ir-responsabilità tal-persuni kull wieħed u waħda minna jkun responsabbli li jara li hu ma jkunx qed jiltaqa' ma' nies oħrajn barra mill-household tiegħu għaliex nafu x'jkunu l-konsegwenzi wkoll. U anke l-restrizzjonijiet li hemm ukoll fuq l-eluq tal-restaurants biex aħna kemm nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Rridu nibqgħu nappellaw lill-pubbliku biex kun responsabbli ħalli n-numri flok jibqgħu jiżdiedu bil-mod il-mod nibqgħu nonsu. U hekk tidħol responsabilità. U bħalma minna dejjem aħna nsegwu x'inhi s-sitwazzjoni minn fejn ikunu ġejjin l-ammont ta' każijiet u fejn ikun hemm bżonn miżuri jsiru. Fuq il-varjant sa issa kellna 38 cases ta' UK variant. Hi, Prof. Gawċi, Trisha Falson, One News, hemm żewġ mistoqsijiet. Il-ġimgħa li għaddiet kien hemm studju li sar mill-isptar Mater Dei li wera illi n-numru ta' anzjani li daħlu l-isptar minħabba l-COVID-19 naqas madwar 80%. Din ix-xejra qegħdin tarawha wkoll fost il-ħaddiema li issa kważi tlaqmu kollha jekk hemmx iżjed inqas mart fost il-ħaddiema wkoll li issa diġà tlaqmu. U l-mistoqsija biex inżid mal-varjant x'inhi s-sitwazzjoni bħalissa fejn tidħol il-protezzjoni bil-vaċċin għall-varjant. Grazzi. Fatti, aħna qegħdin insegwu n-numru ta' nies li qegħdin jitlu l-isptar u anke l-etajiet tagħhom. Hemm studji li għadu preliminari ħafna li wera li diġà rajna xi ftit differenza fl-etajiet ta' nies li qegħdin jitlu l-isptar. Dak huwa preliminari, però huwa inkoraġġanti ħafna għaliex tibda tara li jkollok nies li diġà jkunu qegħdin protetti, però jdu nkomplu nsegwu x'qed jiġri fl-isptarijiet tagħna u anke fin-nies li qegħdin jiġu affettwati. Jekk inħarsu lejn il-varjant, aħna naraw li dan huwa virus li dejjem jinbidel, virus li meta qed jagħmel mutations jista' jinbidel b'mod li ma jkollux impatt fuq il-pathogenicity tiegħu, imma jista' jkollok ukoll varjazzjonijiet li joħolqu varjanti li jkunu ġodda. Infatti milli qegħdin naraw, aħna qegħdin naraw li jekk inħarsu lejn il-vaccines li għandna u relatat mal-UK ukoll variant, din naraw li dawn huma vaccines li dejjem jiġu adattati. Infatti anka qegħdin naraw li anka il-manufatturi stess tal-vaccines huma wkoll diġà bdew jaħdmu biex huma jkunu jistgħu jagħmlu anka changes fil-vaccine tagħhom biex huma jkunu qegħdin jipproteġu għal dawk il-varjanti li qegħdin naraw madwar id-dinja. Good afternoon, Claire Farrugia for Times of Malta. You just said there are 38 cases of the variant, which means that that's a big jump from when you last gave us an update. Can you give us a bit more details on this? Where are they coming from? Are they linked to imported cases? You also spoke about the extracurriculars. It seems that that's a bit of a problem right now. Is your advice against children attending these extracurriculars? And there's also a lot of debate on the double masking, which means people who wear a surgical mask and then they wear the second mask, which could be a cloth mask or another surgical mask. What's your position on this, and should we start double masking? Thank you. Thank you, Claire. Mela, fuq il-każijiet tal-UK variant li aħna qegħdin nagħmlu żidna ħafna iktar l-ammont ta' testijiet li qegħdin nagħmlu aħna bħala genetic sequencing għal it-testjar u meta qegħdin investigaw dawn il-każijiet hemm minnhom bħal medna li sibna link, hemm minn dawn li kienu linked ukoll ma' clusters li konna diġà nafu bihom u hemm oħrajn li għadna qegħdin ninvestigaw ħanaraw jekk hemm xi link. Teb ngħidu wkoll li meta aħna jkollna xi pazjent li nagħmlu konferma li hu kien xi varjant, aħna naraw min kienu il-persuni f'dak il-cluster ħalli aħna nerġgħu nagħmlu testijiet ukoll ta' dawk in-nies ukoll li huma kienu f'dak il-cluster ħalli nippruvaw naraw minn fejn seta' kien dan ġej dan il-variant. Però bħalma qegħdin taraw ukoll hemm diversi pajjiżi li issa il-maġġor parti tal-każijiet tagħhom tal-COVID qed ikunu ukoll dan il-varjant, ġifieri qed jinfirex ukoll f'diversi pajjiżi wkoll u l-implikazzjonijiet huma li aħna rridu nkunu iktar attenti, anke nqogħdu attenti iktar għal miżuri li għandna persuni kollha jieħdu ħsieb iktar bħala prevenzjoni għax il-fatt li nafu dal-UK variant jinfirex iktar mill-tip ta' COVID li konna nafu qabel, hemmhekk irridu noqogħdu iktar attenti.
Iva qed ikollna palmet numru ta' tfal li jiġu affettwati f'extracurricular activities. L-extracurricular activities huma tajbin għat-tfal. Ftakru li aħna qegħdin fażi fejn dan huwa żmien twil. It-tfal għalihom ukoll jibnihom dawn l-extracurricular activities, però rridu nsegwu l-miżuri. Hemm l-sport protocols li wkoll ħdimnihom ma' Sport Malta u wkoll pubblikati ta' kif għandhom isiru l-attivitajiet sportivi u importanti li jiġu segwiti. Għaliex meta inti issegwi dawn il-protocols tkun qed timmitiga l-impatt li jista' jkun hemm. U l-istess bħalma nappellaw ukoll għall-iskejjel, nappellaw ukoll għall-extracurricular activities. Ġifieri kemm tfal jkunu ma jfilħux, importanti jkunu responsabbli ma nibatuhomx. U fuq double masking, hemm ħafna diskussjonijiet għaddejjin u l-maġġor parti tal-pajjiżi li qegħdin jużaw double masking qegħdin jaraw għaliex ċertu pajjiżi fejn ċertu maskli ma jkunux maskli li jkunu bil-layers li huma rakkomandati mill-Laqda Dinja tas-Saħħa. Aħna mill-bidunet kif Laqda Dinja tas-Saħħa ħarġet ukoll li jistgħu jintużaw pereżempju l-cloth masks. Hemmhekk aħna ħriġna dak il-gwidi li WHO toħroġ. Pereżempju jiena libsa cloth mask bħalissa, però din il-cloth mask hija magħmula minn 3 layers li huma skont kif tirrakkomanda Laqda Dinja tas-Saħħa. Jekk inti ħaduża cloth mask li hija layer wieħed jew inkella żewġ layers, dik mhijiex biżżejjed biex tipproteġi għaċ-ċirkulazzjoni tal-COVID virus. Allura l-appell tagħna huwa li noqogħdu attenti li ma tip ta' masks jintużaw u li jkunu skont il-linji gwida li ssibu wkoll fuq il-website tagħna. Nixtieq nirringrazzjakom, nixtieq nappellalkom lil kull min irċieva l-invit għat-tilqim biex jiġu jieħu il-qima ħalli nkun nistgħu nipproteġukom u nibqgħu insegwu l-miżuri li għandna fil-post. Nappellalkom dan il-weekend huwa forsi il-weekend tal-Karnival u l-weekend ta' Valentine Day, però importanti li aħna nibqgħu nsegwu l-miżuri u nipproteġu lilna nfusna u nipproteġu l dawk ta' madwarna. Grazzi.